Moħlom Malta Repubblikana, rajt l-nies taħħaġġana. Din hija silta qasira minn Repubblikana, produzzjoni li tieħu lill-istudenti fi vjaġġ storiku biex Malta saret Repubblika. Jeremy Grech, artist u gwida, spjega kif din il-ġrajja qed tiġi rrakkuntata permezz ta' diversi stili tagħna. Kull ma għandna nofsija biex ngħidu l-istorja ta' Malta, ma f'din in-nofsija wkoll għandna 4 siltiet ta' għana fej ovvjament il-mużiċisti tagħna b'kitarri tradizzjonali, għandna l-violinisti, għandna l-puseli, qed ikunu tidoq magħna. X'e tfisser tkun Maltija? Repubblikana hija waħda minn 3 proġetti edukattivi fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mindu Malta saret Repubblika. Proġett ieħor huwa il-Palazzi tar-Repubblika, film qasir għall-istudenti tal-primarja, produzzjoni ta' Sharpshoot Media għal Perlina TV. Gost nitgħallem iktar fuq ir-Repubblika ta' Malta. Il-palazzi jilqgħu l-itfal kollha ta' Malta u Għawdex. Qed jitqassam ukoll ktieb Malta Repubblika l-ewwel 50 sena li jiffoka fuq il-mixja kostituzzjonali li rwol tal-kap tal-Istat u biografija qasira fuq kull persuna li okkupa din il-kariga minn Sir Anthony Mamo għal Miriam Spiteri de Bono fost oħrajn. Dan kollu qed isir b'kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u d-Dipartiment tal-Kurrikulu fit-tnedija l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli l-Arti u l-Edukazzjoni huma ċċafetta għal Malta differenti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima għalli dawn l-inizjattivi jimxu mal-viżjoni tas-sistema edukattiva għalli l-identità hija parti integrali mill-iżvilupp tal-persuna.